Meta wieħed iħares lejn l-ewwel 3 xhur tas-sena jsib li t-turiżmu f'Għawdex ra żieda ta' 10.7%. Dan meta mqabbel mal-ewwel 3 xhur tas-sena li għaddiet. Għall-istess perjodu li l-jiem li t-turisti għaddew f'Għawdex żdiedu b'10%. F'Marzu it-turisti f'Għawdex żdiedu b'4% fuq l-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Iżda tul dan ix-xahar in-nies li marru Għawdex għadu għall-inqas jiem u għalhekk din iż-żieda ma kinitx riflessa fl-iljeli li t-turisti għaddew fil-Gżira Ewċija. Fil-fatt l-iljeli naqsu b'2.8% meta mqabbel ma' Marzu tas-sena li għaddiet. Dawn huma turisti li għadu f'lukandi u guest houses u ma jinkludux iż-żidiet li kien hemm fis-settur self-catering. Jekk wieħed ikollu jħares biss lejn turisti barranin li marru Għawdex fl-ewwel 3 xhur tas-sena u jeskludi l-Maltin, hawn jara li ż-żieda hija ta' 11%. Żieda ta' 11% wkoll fin-numru tal-jeli li għaddew f'Għawdex dawn it-turisti. Fil-każ tal-Maltin, iż-żieda tal-persuni li għadu f'lukandi u guest houses kienet ta' 8.1% u dan wassal biex kien hemm żieda ta' 9% fin-numru tal-jeli. Fi stqarrija l-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Ewċija qalet li r-riżultati ta' din is-sena jawguraw tajjeb ħafna l-futur.